Jub, eżis aħwa ta' River of Love u eżis Maltin u Awċin, eżis dawk u kol imsejħa Kristjani u insara madwar Malta u Għawdex. Nixin għamil indirizz publiku għal Maltin u l-Awċin kollha. Nafu li bħalissa Malta għaddejja minn żmien ta' test fuq rigward ta' saħħa f'pajjiżna minħabba hekk imsejjaħ coronavirus, però nippreferi nsejjaħlu COVID-19 għal-raġuni li l-korona ġiet imneħħija minn fuq u l-koruna hija mogħtija biss lir-Re tar-Rej Ġesu Kristu. Halleluja! Allura l-koruna inneżżawh minna f'isem Ġesu Kristu. Però nixtieq ngħidilkom ċertu affarijiet li huma prattiċi bħala aħwa lilkom intom ta' River of Love u lilkom eżis aħwa Maltin u Awċin. Number one, għan-nies speċjalment ħafna Maltin għandkom ċertu għarfien u anke għandkom ċertu fidi fil-mulej. Allura ħankellimkom bħala poplu tal-mulej, irrelevanti minn x'denominazzjoni inti, li ma komunità tmur jew knisja tattendi, però nixtieq ngħid minn qalbi l-ewwel qabel kollox f'dan iż-żmien huwa żmien li aħna importanti nersqu qrib lejn il-mulej. Dan huwa żmien li aħna għandna nfittxu ħafna lil Sidna Ġesu Kristu. Ejja nfittxu lil mulej minn qalbna għax l-Iskrittura tgħidlek li jekk aħna nersqu lejh, li jekk aħna numiljaw ruħna, jekk aħna nitolbu, jekk aħna verament nintmu minn tnubietna, il-mulej jismana. U għalhekk il-mulej ukoll iwedna li jfejqilna lill-artna. Nixtieq inħeġġiġkom eżis aħwa Maltin u Awċin u dawk kollha ta' fidi biex intom f'dan iż-żmien jekk għal jista' jkun l-awtoritajiet ta' fuqna, jekk il-Prim Ministru jasal għad-deċiżjoni man-nies ta' madwaru biex Malta jkollna bżonn nagħmlu xi żmien ta' kwarantina, kważi ngħidilkom ħadd ta' ġid għal ħafna familji. U r-raġuni qed ngħid hekk huwa għax ħajkun hemm ħafna papajiet li ħajbqgħu id-dar u ħajgawduhom u liedhom. Allura huwa żmien mamijiet li forsi morru għax-xogħol u ħajgawdu lil olidhom iktar. U nħeġġeġ il-familji Maltin u Awċin li f'dan iż-żmien jingħaqdu bħala familji. Jingħaqdu bħala familji jitolbu flimkien. Fi żmien ta' Esodu, qabel ma l-mulej kien ħareġ il-poplu tiegħu mill-Eġittu, jekk tridu tmorru taqrawha fi ktieb ta' Esodu kapitlu qisu minn kapitlu 12 sa kapitlu 15-16, meta ġew il-pesti fuq il-pajjiż, xi ħaġa interessanti, il-poplu tal-Alla ma laqtuhomx, li l-poplu tal-Alla ma laqtuhomx. Ukoll kienu kwarantina. Alla poġġa l-poplu tiegħu kwarantina. Imma mhux biss kwarantina li jqogħdu f'dar, imma wkoll joqogħdu taħt il-protezzjoni tad-demm tal-ħaruf. Allura kien żmien, il-familji kellhom iktar ċans ikunu flimkien. Aħna nafu l-proverbju popolari, the family that prays together stays together. U dan huwa żmien li aħna nistgħu nutilizzawh biex bħala familji, mamijiet, papijiet u mal-tfal tagħkom għattaw ħin itolbu kuljum. Bħal ta' żmien ta' ukoll meta Alla ħareġ il-poplu tiegħu mill-Eġittu, kien minn hemm bdiet dik li tissejjaħ il-mejda tal-mulej li aħna llum il-ġurnata ħafna Kristjani u nsar madwar id-dinja jsejħula l-Ewkaristija li tqarbin. Inħeġġiġkom anke bħalma naraw fl-Atti tal-Apostli li apparti li tistgħu titqarbnu fil-komunità fil-Knisja, però wkoll jiena nemmen u ħafna Kristjani eluf u miljuni bħali madwar id-dinja nemmnu fit-tqarbin fil-familja. Infatti, il-tqarbin anke fit-Testament Ġdid għalkemm ovvjament jiena m'għandi xejn kontra tqarbin fil-komunità u għandu postu, però tqarbin fit-Testament Ġdid kien isir fil-familja, bejn il-papa u l-mami u anke fil-komunitajiet. Allura huwa żmien ukoll jekk għal jista' jkun niġu biex il-komunità tagħna għal xi żmien jew il-knejjes jiġu magħluqa għal protezzjoni huwa ta' tajjeb u ta' ġid li aħna nitolbu u naqraw il-Bibja. Xi ħaġa li nixtieq ukoll ngħid hija li mhux biss il-COVID-19, il-virus COVID-19, hemm mart ieħor li ħafna nies fid-dinja tibatu minnu u anke Malta. Ukoll nista' ngħidilkom li hemm ħafna nies qed imutu ħafna iktar b'viruses oħrajn milli b'dan il-virus.
Però hemm ukoll good news. Il-good news hija li diġà hemm bosta numru kbir, percentaġġ kbir ta' nies li kellhom dan il-virus li fiqu. Jiġifieri hemm it-tama wkoll. Jiena nemmen li dan il-virus ġej minn qiegħ l-infern. Nemmen li huwa attakk tal-għadu. U nemmen ukoll li Alla jkollu dejjem l-aħħar kelma. Allura f'dan iż-żmien jiena nemmen ukoll bħalma tgħid fil-ktieb ta' Eżodu li dak kollu li jagħmel id-demonju Alla jdawru dejjem għal ġid tagħna u għal glorja tiegħu. Nixtieq nagħmel appell għal dawk speċjalment ta' fidi. Anke għal dawk li mhux ta' fidi wkoll jibbenefikaw minn dan il-kelma. Number one, jekk inti għandek kellek xi tgħid maħuk jew oħtok, jew jekk inti miġġielda, għamel irranġaw bejnietkom. U qed ngħidha din mhux apparti li hemm benefiċċji spiritwali u anke benefiċċji eterni, għar-raġuni qed ngħidu dan għax iskrittura tgħidlek inti ma tistax tara wiċċ Alla għax inkella dnubetek ma jinħafrulekx jekk inti ma taħfilx dnubet il-ħadd ieħor, imma wkoll hemm benefiċċji ta' saħħa. Għax meta inti tkun ansjus, ġismek ikun ansjus, u ġismek ma jkollokx paċi miegħek innifsek, il-mart jaħkmek iktar faċli. Il-mart jaħkmek iktar faċli. Allura meta inti tkun imqanqal ġlied b'anzjetà, il-sistema immunitarja tiegħek ma tkunx qed tiffunzjoni kif Alla ħalaqa biex taħdem u tiġġieled il-mart u l-viruses. Allura hemm ħafna benefiċċji li Ġesu iwissina fuqhom meta aħna nimxu fil-paċi ma' xulxin u naħfru lil dak li jkun u nħeġġeġ il-aħwa dawk li intom ovvjament tgħidu li intom għandkom il-Kristu biex taħfer il-ħuk u taħfer l-oħtok u tirranġa u tġibu rekonċiljazzjoni. Naf li hawn min qed jitkellem fuq l-aħħar ta' żminijiet u jiena nemmen li aħna wasalna fl-aħħar ta' żminijiet, mhux qed ngħid li neċessarjament dan il-COVID virus huwa neċessarjament huwa hu, però ħanejduha kif inhi. L-iskrittura fil-ktieb ta' Luqa Mattew kapitlu 24, Luqa diversi passaġġi anke fl-Apokalissi titkellem anke fl-Apokalissi 6, 7, 8, 9, 13 u postijiet oħrajn fejn ikun hemm viruses u plagues li jinfirxu u jiżdiedu madwar id-dinja qabel it-tieni miġiet ta' Ġesu Kristu. Issa, dan mhux qed ngħidlek li huwa hu, però jekk mhuwiex hu huwa żgur biżbiża tajba għal popli kollha tad-dinja li aħna xi darba d-dinja ħatgħaddi minn dak li hemm miktub fl-Iskrittura bħalma diġà għaddiet diġà rixmata minnu. Jiġifieri anke jekk dan mhux hu jalla mhuwiex hu, imma lanqas li kieku hu jiena u inti m'għandniex għalfejn ngħixu fil-biża'. Il-biża' wkoll, il-biża' apparti li hemm l-Iskrittura tgħidlek hemm l-ispirtu ta' biża' u Alla jgħidilna fl-ewwel Timotju kapitlu 1 vers 7 jew tieni Timotju kapitlu 1 vers 7 nsejt eżattament, fejn tgħidlek li Alla ma tani spirtu ta' biża' imma la tagħna spirtu ta' mħabba ta' qawwa u ta' dixxiplina. U għalhekk aħna m'għandniex nimxu bħala bil-biża' imma nimxu bil-fidi u nimxu bil-mħabba u inħarsu lejn il-mulej. Mill-lat prattiku aħslu jdejkom. Aħslu jdejkom. Make sure li tużaw il-liġijiet sanitarji, sanitary hygienic laws. Ħafna minn nies forsi ma jirrealizzawx li l-Bibja hija mimlija liġijiet fuq l-iġene. Infatti fl-Iskrittura, jekk intom tridu intikom xi passaġġi, jekk tmorru fil-ktieb tal-Levitiku kapitlu 14 vers 8 u 9, kapitlu Deuteronomju 23 vers 12 u 13, għandek ukoll Levitikus kapitlu 5 vers 4 sa 27, għandek ukoll kapitlu 14 Levitiku vers 8 u 9 naħseb li semmejta, għandek ukoll Levitiku kapitlu 5 vers 2 u 3 u Numri kapitlu 19 vers 16 u hemm bosta passaġġi oħra fejn Alla jitkellem mal-poplu tiegħu fuq kif ikunu notfa biex jevitaw ċertu viruses u ħmiġ. Jiġifieri, u dawk għadhom il-liġijiet, dawk huma liġijiet ta' iġene. Dawk kollha kemm huma jiena u inti nistgħu nipprattikawhom sallhom il-ġurnata. Sewwa bħal liġi morali, liġi morali hija eterna. U ma nimxux bil-biża'. Eżaż aħwan ma nimxux bil-biża'. Nixtieq nagħmel twissija ta' mħabba. Jekk aħna bħala poplu Malti li aħna rajna l-grazzi tal-mulej fuq pajjiżna ħafna modi u barkit u għalkemm hemm ħafna xi miranġa, però itolbu għal minu fuqna, itolbu għal gvernijiet, għal gvern, itolbu għal Prim Ministru, itolbu għal President, itolbu għal dawk li jieħdu deċiżjonijiet għalina biex Alla jilluminahom biex jagħmlu deċiżjonijiet li jipproteġġu lil Malta u Għawdex.
Nitolbu wkoll biex għal dawk li tiġà forsi għandhom dan it-tip ta' virus ifiqu malajr. U aħna ħanitolbu llum ftit sekondi oħra ħanitolbu flimkien. Nixtieq nagħmel ukoll dan l-appell biex nhar il-ġimgħa li ġejja, jiġifieri mhux għada imma pitada, jiġifieri li jiġi it-13 ta' Marzu, il-13 ta' Marzu interessanti, 13 ta' Marzu il-ġimgħa, nixtieq inħeġġiġkom sew kollha poplu ta' River of Love u sew poplu Malti u Awċi biex tagħmlu ġurnata sawma. Sawma fuq likwidi biss. Sawma mingħajr ħellu, mingħajr ikel, sawma totali u talb. U jekk inti tgħid li ma nafx naqbad nitlob, illum ħanitolbu talba flimkien li tista' titlobha kontinwament. Għax kull ma tagħmel kun qed tirrilisja il-pattalla rigward il-protezzjoni fuqek, fuq familtek u fuq il-poplu Malti u Awċi. U dak hija Salm 91. Infatti nixtieq inħeġġiġkom biex għal dawk kollha sew intom preżenti u sew dawk kollha li intom fuq il-YouTube biex intom tinaqdu miegħi issa stess ħalli niddikjaraw Salm 91 flimkien. Sew fuqna u sew fuq pajjiżna. Kulħadd ifittex Salm 91. 91 dan huwa salm ta' protezzjoni, infatti għal min jixtieq tistgħu tmorru taraw il-messaġġ tiegħi li jiena tkellimt fuq il-pattalla rigward il-protezzjoni. U nixtieq nirrisja kelma lil mulej bl-aktar moċċar tani f'qalbi il-ħamis tal-ġimgħa l-oħra, iva. Il-ħamis tal-ġimgħa l-oħra, illum l-erba, il-ħamis tal-ġimgħa l-oħra. Il-mulej il-ħamis tal-ġimgħa l-oħra għalli kelma b'saħħitha u għalli l-kelma għalikom Maltin u Awċin, Insara u Kristjani u għalikom River of Love. U l-mulej għalli dal-kelma. Ejt lill-poplu tiegħi biex jipoġġi l-patt tiegħi fuq fommu. Ejt lill-poplu tiegħi biex jipoġġi l-patt tiegħi fuq fommu. Bl-Ingliż letteralment kienet hekk fl-ispirtu tiegħi, tell my people to put my covenant on their lips. Minix ħana pritka għax oħt fil-mulej ħadd waslina l-messaġġ il-lejla, imma din business ngħidilkom li fis-saltna tal-mulej, fis-saltna talla u fir-realm spiritwali kollox isir b'dak li temmen u b'dak li tirrilisja. U aħna bħala poplu tal-patt, isimgħu sewwa Kristjani, Insara, tirrilisjawx xirid jara jseħħ id-demonju. Irrilisjaw xinejt Alla jseħħ f'pajjiżna saħħa, prosperità, paċi, fejqan, salvazzjonijiet, nies erwieħ iduru lejn Kristu. Dak huwa li jiena u inti bħala poplu tal-Alla, poplu tal-patt li għandna nirrilisjaw. Għedtilkom mill-lat naturali aħsnu jdejkom sewwa. Ħudu ċertu prekawzjonijiet, però tibżawx, timxux fil-biża. Għax il-biża minna nfisa tiġà tattira l-affarijiet negattivi lejk. Però ħanitolbu flimkien. Ħanitolbu għal Malta u Għawdex u naf li Alla jismana. Kulħadd jitkellem u jiddikjara miegħi, tistgħu tiddikjaraw miegħi. Infatti, is-salmist, Salm 91, letteralment u jgħid jinnajt lil-mulej. Jiġifieri u stess qed jiddikjara minn fommu dan li għadina aħna ħanaqraw, u stess jiddikjaraw. Mela ħanaqrawha flimkien, kulħadd jaqbel miegħi, intom Maltin u Awċin tistgħu tiddikjaraw fuq ħajtek u fuq familtek, fuq il-gvern ta' Malta u Għawdex, fuq il-familji ta' Malta u Għawdex, u anke niddikjarawha fuq l-Italja u l-pajjiżi ġirien tagħna. Halleluja, jiena nemmen li l-mulej għandu l-fejqan ta' dan il-virus. U jiena nemmen li din il-marda ħataddi. Nfakkarkom biex inkoraġikom li kien hemm bosta viruses oħra riċenti li semmew f'daw l-aħħar sena sentej li għaddew ukoll u l-fejqan sabu għalih. U nemmen li dal-virus ħajsibu fejqan għalih. Però qed norikom kunu aware ukoll mill-lat spiritwali ta' żminijiet li qed ngħixu fihom. Għax xi darba dak li hemm miktub bħalma ħafna minnu diġà ġie mwettaq, dak li hemm miktub ħajġi mwettaq. U din hija beżbiża tajba għalina biex aħna narfu fejn jiena mal-mulej li xi darba inti u jiena jiddu nidru quddiemu. Halleluja. Salmi 91 vers 1, kulħadd jgħidu flimkien.
inti li tgħix għal-kien tal-oli. Mela di minflok ħanamluha inti, ħanamluha jiena u ma ħanamluha aħna. ħanamluha plural. Mela jena jnuha flimkien bħala pluralistika. Aħna li ngħixu għal-kien tal-oli, li namru għaddel ta' dak li jista' kollox. Najdu lil mulej, kien tiegħi u qawwa tiegħi int. Alla tiegħi jiena aħna fik nittamaw. Għax int teħlisna mix-xibka tan-nassab u mill-mart tal-mewt. Bir-rix tiegħek int tattini u tattina u taħt ġbien ħajk niskennu. Għax tarka u kurrazza l-fedeltà tiegħek. Ma nibżawx mill-biża tal-lejl. Anqas mill-vleġġa li tittajjar binar. Min pesta, min viruses, li tinxteret fid-lam, jew min marda li tġib herba f'nofsanar. 1000 ruħ jaqgħu ma' ġembna u 10,000 fuq minna. Imma lejna id-deni ma jersax għax tarka u kurrezza il-fedeltà tiegħu. Ja aħna naraw biss bajnejna, naraw ħlas li jieħdu ħżina, għax aħna għandna l-mulej il-kien tagħna. Għamilna lill-oli l-amara tagħna. Ebda deni ma jiġrilna, ebda ħsara ma tersaq lej darna, għax l-anġli tiegħu u jibatilna u jħarsuna fit-triqatna kollha. Fuq idejhom jerfawna li ma taħbaċ ma ġiġlebna riġlejna. Fuq l-jun u l-lifa aħna nimxu. Ferħ tal-jun u serb aħna nirfsu. La tħabbibna miegħu u għal dawk li jintom ettera dal-messaġġ murara u l-messaġġ li jien għamilt il-weekend l-għadda, għax importanti li aħna namru fil-preżenza tiegħu, li aħna namru kontinwament fil-preżenza tiegħu. La tħabbibna miegħu u jeħlisna. Aħna li għarafna ismu u jħarisna u jsejjaħilna u sorry, dan issa l-mulej titkellem. Jien insejjaħlek mulej. U inti twiġibni, u inti twiġibna mulej bħala poplu. Miegħu mana inti tkun fid-dwejjaq tagħna u teħlisna u terfalna ġieħna u mulej qaddis in bomor twil timlina u turina s-salvazzjoni tiegħek. Misi qaddis, nollulek il-Malta Għawdex, nollulek il-Prim Ministru, il-familja tiegħu, il-mexxejja wkoll tal-Oppożizzjoni Mulej Qaddis u daw kollha li jmexxu f'dan il-pajjiż anke fl-isptarijiet fid-Dipartiment tas-Saħħa, mulej in-nurses, it-tobba mulej nipproteġuhom, mulej nitolbuk il-protezzjoni tiegħek fuqna, fuqhom, fuq l-iskejjel, fuq it-tfal kollha, fuq il-familja tagħna mulej illum bħala poplu Malti Għawdex mulej nindmu minn dlumitna. Mulej Qaddis aħfrinna fejn aħna dnibnik, fejn aħna offendik, fejn aħna mulej konna gburin ma tajnix kas li mulej aħna milna affarijiet li offendu lilek. Aħfrinna bħala mowa poplu Malti Għawdex, aħfrinna bħala knisja, aħfrinna bħala nsara u kristjani mulej Qaddis, bħal maħna wkoll naħfru lil ħadd ieħor. Missi Qaddis irroxxu d-dem ta' Ġesu Kristu ibnek. Fuq pajjiżna, fuq il-familji tagħna, fuq il-poplu kollu ta' River of Love u l-knejjes kollha nsara u kristjani mulej Qaddis u daw kollha li jagħmru u jgħixu f'Malta Għawdex. Mulej Qaddis, grazzi mulej li inti tibgħat il-fejqan tiegħek mulej Ġesu. Grazzi mulej li inti għandek pjan ta' ġid għalina mulej u mhux ta' deni. Mulej għalhekk ningrazzjawk li inti sta stess tmit idejk fuq il-poplu ta' Malta Għawdex u bil-qawwa tiegħek u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu mulej Qaddis. Aħna nieħdu awtorità fuq kull pjan diaboliku tal-għadu u niddikjaraw li l-ebda arma msawra kontra Malta Għawdex. L-ebda arma msawra kontra l-poplu ta' Kristu mulej Qaddis ma jirnexxi għal glorja tiegħek missier. Spiritu Santu, inżel fuq dan il-pajjiż, mulej żur il-kbara tagħna, il-dawk li jmexxuna, żur il-knejjes kollha tiegħek, żur il-poplu tiegħek mulej Qaddis u niddikjaraw flimkien tiġi saltnatek u jkun biss dak li trid int kif is-sema hekk ukoll fuq din l-art għal glorja tiegħek f'isem Ġesu Kristu. Halleluja! Amen! Halleluja! God bless you. Narawkom is-service li jmiss. Il-paċi magħkom. God bless you. Halleluja.